Mis-17 ta' Jannar kull min imexxi stabbiliment bħal ristoranti, bars u anke gyms jista' jaċċerta li l-klijenti tas-sew ħadu l-booster billi juża app tal-mobile bl-isem ta' Kofpass Malta. Dan ħabbru d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern fuq il-programm Sibt il-Punt imxandar is-Sibt filgħodu fuq One Radio. Ma' Manuel Mikallef, Chris Fern spjega kif din l-applikazzjoni fuq il-mobile se turi l-validità ta' ċertifikat tal-vaċċin. Iċ-ċertifikat xorta trid iġġorru miegħek. Fern saħaq li diġà tista' tniżżel l-app fuq sistema Android u l-awtoritajiet tas-saħħa qed jitkellmu mal-kumpanija Apple biex fil-qrib din l-app tkun tista' titniżżel fuq is-sistema iOS. Din hija app li wieħed jista' jniżżilha fuq il-mobile jew fuq it-tablet tiegħu u min ikun dieħel fl-istabbiliment tiegħu jew min dieħel il-ġim jew min dieħel xi attività organizzata, tkun tista' tiċċekkja minn fuq il-mobile tiegħu, minn fuq il-mobile tal-persuna jew anke minn fuq ċertifikat li jkun printed jekk dak iċ-ċertifikat hux validi jew le jiġifieri jekk ħax il-booster jew le. Chris Fern spjega li naturalment kif tħabbar qabel dawk li ma jistgħux jieħdu l-booster għax milhomx 3 xhur li ħadu l-ewwel dożi tal-vaċċin kontra l-COVID-19 xorta jistgħu jieħdlu fi stabbilimenti mit-17 ta' Jannar b'ċertifikat tal-vaċċin validu. Saħaq li hemm eċċezzjonijiet għal tfal li sa issa mhux offrut il-booster u nisa tqal. F'kollegament telefoniku fuq One Radio, Chris Fern svela wkoll li llum il-ġurnata aktar minn 85% tal-każijiet ta' COVID-19 f'Malta huma tal-varjant Omicron. Dissa minn kull 10 każijiet ġodda li qegħdin naraw huma Omicron. U allura huwa il-booster illi huwa daqstant importanti li issa rridu salvalna il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Spjega kif imqabbel ma' pajjiżi oħra, Malta qiegħda f'sitwazzjoni tajba u fit-tilqim tal-booster Malta wkoll għandha l-ogħla rata skont anke studju mill-Università rinomata ta' Harvard. Dan il-fatt qed jippermetti li l-ħajja soċjali f'pajjiżna tibqa' għaddejja. Fern qal is-sitwazzjoni fl-isptar għadha waħda stabbli b'6 persuni fit-taqsim għal kura intensiva li huma infettati bil-COVID-19. Saħaq li dan jgħidu b'kawtela għaliex normalment il-każijiet ta' pazjenti bil-COVID-19 fl-isptarijiet ifeġġu mal-ġimagħtejn jew 3 ġimgħat wara li jittestjaw fil-pożittiv. Fil-programm intervjena wkoll it-tabib Melkin Polla Ġużgalja li spjega kif il-booster qed ifakkar il-ġisem biex ikompli jiġġieled il-virus. Spjega kif biżmien l-immunità kontra l-virus tibda tmajna wara l-ewwel dożi u għalhekk il-booster huwa importanti biex jibqa' jipproteġina kontra l-coronavirus. Għax l-effett tat-tilqima fil-bidu mhux jitlaq imma jibda jmajna. U l-booster dak li hu. Il-booster huwa letteralment fejn inti qed tfakkar lill-ġisem isma' ħanerġa' ntik dik il-boost, ħanerġa' ntik dik il-naqrajnuna biex inti il-vaċċin tiegħek nerġa' nsaħħu iktar.